Wara li nhar it-tlieta tal-ġimgħa li għaddiet Malta u Għawdex spiċċaw bla dawl għal sigħat twal b'uħud mill-postijiet idumu kważi 24 siegħa bla dawl, issa l-Gvern iddeċida li jagħti kumpens lil dawk il-familji li demu aktar minn 12-il siegħa bla dawl. Imma minkejja talbiet li saru minn dawk li jirrappreżentaw lin-negozji bħal Malta Employers Association, il-GRTU, l-Kamra tal-Kummerċ, l-Industrija u l-Intrapriża biex in-negozji wkoll jingħataw kumpens, il-Ministru Konrad Mizzi qal li t-talba tagħhom ma ntlaqetx mill-Gvern. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi ħabbar dan waqt żjara li għamel fiċ-ċentru ta' distribuzzjoni tal-Enemalta fil-Marsa li l-ħsara li żviluppat fih ikkaġunat il-blackout twil ta' nhar it-tlieta. U kien akkumpanjat minn Fredrika Zoppardi, il-kap eżekuttiv tal-Enemalta, u minn uffiċjali oħra tal-Enemalta. Palissa f'dan iċ-ċentru għaddejja ħidma intensiva mill-ħaddiema tal-Enemalta biex is-sistema ta' distribuzzjoni terġa' tiġi għan-normal. Ix-xogħol mistenni jitlesta lejn tmiem din il-ġimgħa. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li dak li ġara il-ġimgħa l-oħra mhux aċċettabbli. Dak li ġara l-ġimgħa l-oħra bejn it-tlieta u l-erba' mhuwiex aċċettabbli fil-ġurnata tal-lum, ġifieri nkunu ċari. Fil-ġurnata tal-lum wieħed jippretendi li jkollok disrupted biex ngħidlek power supply. U qal li filgħodu kien iltaqa' il-kabinett u qabel li jagħti kumpens lill-familji li damu aktar minn 12-il siegħa bla dawl. Inħabbru deċiżjoni tal-kabinett li l-Gvern se jagħti ex-grazzja payment għal dawk il-familji li damu bla power, bla dawl għal aktar minn 12-il siegħa konsekutivi u se jingħataw ex-grazzja payment ta' 25 euro. Hemm kważi fil-fatt iktar minn 8,000 familja li ġew affettwati. Imma għalkemm in-negozji kollha f'pajjiżna bħal familji kienu affettwati mill-qtuħ tad-dawl li skont il-Ministru Konrad Mizzi l-Gvern jifhem minn xiex għaddew il-familji nhar it-tlieta, in-negozji li tilfu eluf kbar ta' euro mhux se jingħataw kumpens. Ovvjament kont inħoss li mhux xieraq li tagħti kumpens lin-negozju u l-fabbrika ta' 25 euro, ma jmurx. Imma skont il-Ministru, il-Gvern qed jara kif l-Enemalta tista' tkun aktar user-friendly għall komunità kummerċjali. Sa dan it-tant tal-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon il-Ministru Mizzi ikkonferma li l-kuntratt dwar il-Power Station il-ġdida ma' Electrogas kien iffirmat imma ma qalx meta se jkun ippubblikat. Minnu se semmejt l-Electrogas l-ewwel. Il-ftehim mal-Electrogas ġie firmat jew għad? Iva ġie firmat. U ħajġi publikat? Kif qal il-Prim Ministru, l-intenzjoni tagħna huwa li nippubblikaw id-dettalji tal-ftehim tal-Electrogas. Meta imma? Bħalissa din in-negozjati finali ma' Shanghai Electric Power u qed ninnegozjaw ukoll Power Purchase Agreement. Ovvjament ma rridux niġġepardizjaw in-negozjati tagħna ma' Shanghai Electric Power. La darba dan iseħħ u bil-permess tal-partijiet kollha, aħna fi semi trasparenza lesti nippubblikaw id-dettalji kollha iva. Sa dan it-tant il-possibilità li jista' jkun hemm aktar qtuħ tad-dawl sakemm isiru tiswijiet meħtieġa għadha hemm.